Għal 4 ijiem strada stretta nbidlet lura għall-atmosfera tas-sittinijiet. Dan permezz tal-ewwel edizzjoni ta' Stretta Festival. Il-festival ġie organizzat minn 12 sit ta' ħwienet u ristoranti fi Strada Stretta u l-Akwati. One News tkellem ma' Daniel Kirkop mill-Kumitat Organizzattiv Strada Stretta. L-ewwel nies kien hemm ħafna nies li ġew l-ewwel darba jaraw in-night life jew il-ħajja li hemm fis-Strada Stretta. Kien hemm nies li qatt ma basru li Strada Stretta l-lum il-ġurnata qiegħda u reġgħet qiegħda fil-punt fejn kienet ħafna snin ilu. Kien hemm artistic installations, kien hemm ukoll xi baħrin u nisa ta' dak iż-żmien ta' reenactments. Din it-triq qiegħda tingħata l-ħajja mill-ġdid u dan il-festival kompla jżid in-negozju f'dan il-post. Bil-ħwienet baqgħu miftuħin sa tard filwaqt li ċertu ristoranti offrew spettaklu oriġinali għal din l-okkażjoni. Nasit ta' ħanut hemmhekk illi kont ħafna happy, kienet over milli jkollok normali taf kif bħala negozju. L-oħrajn li taw il-kontribuzzjoni tagħhom f'dan il-festival kienu happy wkoll. Sa dan it-tant jidher li dan mhux l-aħħar darba li se jiġu organizzati attivitajiet fi Strada Stretta. Nagħmlu affarijiet oħra fil-futur qarib. Notte Bjanka li ġejja u anke l-attività bħala Strada Stretta tkun ukoll ħadkun l-event fil-Halloween. Ma s'issa kuntenti ħafna b'dak kollu u bl-outcome tan-nies ukoll.